Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Nselmilkom u nilqakom għal episodju 15. F'episodju 14, l-Armata Franċiża deret fuq ir-rieħ ta' Malta. Din l-aħbar ħasdet lil kulħadd. Tant illi jkoll il-Grammastru Hompex ma kienx jaf x'ser jaqbad jagħmel. U qatt ma kienx bniedem ta' ħila kbira, aħseb wara issa illi il-wasla ta' Napoljun tinsab qrib xtutna. Anton Barbara kellu jkun biex ħeġġu jagħmel l-almu tiegħu u jarresta l-ispjuni li kienu jinsabu jserpu fil-palazz. Wieħed minnhom kien il-kommendatur Bozredon. L-aħbar tal-wasla tal-Franċiżi inxterdet mal-erba' tirjieħ u din nislet taħwit u ħerba ma' Malta kollha, l-aktar fil-belt Valletta. Bozredon seħlu jisgiċċa baxx mill-palazz u ferħan se jtir mar f'Palazzo Parisio jarraf lis-Sinjura Bettina bl-aħbar tal-wasla tal-Franċiżi. L-imxierka ferħu tajġ kemm u bla telf ta' żmien is-Sinjura Bettina li kienu jqisuha bħala mexxejja tagħhom fehmithom bl-irqaqat kollha x'għandhom jagħmlu u kif għandhom jimxu. Qabel ma nġabar id-dar, Anton Barbara bħal dejjem mar sal-ispiżerija biex jiltaqa' ma' sħabu u staġeb għall-aħħar b'xi wħud mill-imsieħba meta ra illi ma derux l-aktar bl-imġieba tal-kanonku Karwana. Imma bħalma dejjem jgħidu, meta d-dajsa titkisser dawk ta' fuqha jaqbżu jgħumu fil-baħar u kulħadd jaħseb għal rasu. Fil-laqgħa ta' dik il-lejla sar ħafna għajdu tussemmew ħafna nies imma tnejn mill-ħbieb kienu f'moħħ kulħadd għalkemm ħadd ma semma isimhom. Wieħed kien il-kanonku Karwana u l-ieħor is-Sur Pawl Parisio. Dom Petru Pawl b'sajla għajnu orkitu mill-imġieba tal-kanonku li malli xam bil-wasla ta' Napoljun warrab mill-ispiżerija. Anton Barbara ma setax jifhem kif u għaliex is-Sur Parisio kien ħalla l-palazz tiegħu tal-belt fidejn is-Sinjura Bettina biex tlaqqa fih lil sħaba tal-konfoffa. Imma minn dejjem hekk kien meta d-dajsa taħbad ma' blata u tibda titkisser, dawk ta' fuqha jinxteħtu jowmu kull wieħed għal rasu jfittex il-kenn fejn jaqbillu. Il-jum ta' wara kien Dies Irae, jum li baqa jissemma fl-istorja ta' Malta għal-gideb li nxteret u għaxnijat koroħ li xandru, għal-illa li deret, għal-mibeda li nkixfet, għal-lajp li sar l-ordni, għall-imbrolji li nħolqu u għal-erq li ħabbel l-imħuħ tan-nies. Il-mixtrija taw in-nar u ħeġġu kemm felħu biex ixewxu l-poplu u dan imbazza imwerwer bla ma jaf sewwa x'kien qiegħed jiġri u jsir, għadab u ntilef. Għajdut kbir min ifaħħar il-Grammastru, min imaqdru, min iżomm mal-kavallieri, min irid jaqret lil dawk l-imtieħen tar-rieħ. Ġlejjeb ta' nies mill-lar bdew iduru mat-triqat, isawtu il-min ma jajjaħġ bħalhom u joħduha man-nies ta' sultan. Oħrajn karfa bdew jaħbtu għal-ħwienet u jisirqu kull ma jsibu. Kienet ġirriet ix-xnieħa illi xi wħud mill-kavallieri kienu bil-ftehim mas-soldati ta' Napoljun u l-Grammastru kien qiegħed jarresthom. Għal din il-qlajja il-poplu għadab u beda jħebb għal kull kavallier illi jidher fit-triq. Xi 4 tirwieħ twajba marru għand il-kurat tal-Knisja ta' San Pawl u ħajruh joħroġ purċissjoni bl-istatwa ta' Missier il-Maltin biex ikollu ħniena minnhom u jaħlishom mill-ħerba illi kienet se taqa' fuqhom. Intant, il-misraħ ta' qudiem il-palazz u ta' ma' ġenbu nħanqu bin-nies jgħidu u jaqbżu qishom imxajtnin.
It-twajjeb Hompex ma kienx jaf fejn jibda jagħti rasu. Kull fejn idawar wiċċu ma kienx jaraħ li f'qerq u nuqqas ta' ħeġġa. Min jgħidlu ħaġa u min jgħidlu oħra. Fuq kollox, dawk il-ħlejja jgħajtu fl-msieraħ tal-palazz u ruħ. Jekk jitfaw il-bib ġewwa u jitħnu fil-palazz, mamulla tagħna. Safsef il-kavallier blaka fudnejn il-Grammastru. Hompex inħasad u ħas riġleħ jitħadlu. Kif kienek beżan, il-kavallier blaka raġa fesfislu u qallu Għax ma sejjaħx il-kommendatur Bosredon u tibatu jkellem lil Napoljun. Bonaparti ħabib ħafna ta' Bosredon u dan jista' jtarraf kelma għal ġid. dak il-ħin sewwa il-prinċep Camillu de Rohan, wieħed mill-kapijiet tal-Kunsill tal-Ordni, resaq lejn il-Grammastru. U fenda kelma wkoll b'risq il-kommendatur Bosredon. Għal-tizza, sewa jgħati jaħilek blaka. ħadd daqs Bosredon ma jista' jaqlaqna minn dan l-imbarazz illi qegħdin fih. Qal il-prinċep. Fuq hekk il-kommendatur Bosredon il-jum ta' qabel kien mixħut il-ħabs bħala traditur tal-Grammastru sapruħu maħlus mill-ħabs u mibgħut mill-Grammastru biex jara jiftihemx ma' Napoljun. Wieħed mill-ħafna mixtrija mas-Sinjura Bettina illi kien il-palazz biex jaqdiha ta' widna ħareġ u bla telf ta' żmien Marja tiegħu l-aħbar illi Bosredon kien se jaħles mill-ħabs. Is-Sinjura Bettina li l-jum ta' qabel kienet ħadita bi kbira meta semat illi wieħed mill-aqwa kapijiet tal-partit kien mitfuħ f'qiegħ ta' ħabs, ħalfet illi titħallas minn dak il-ħajb. Għalhekk hi laqat il-bxara tal-ħelsin ta' Bosredon ferħ kbir. U minnu fih ordnat il-kuċċier biex jarma l-kales, għax ridet tmur stess tistennieh qudiem il-bib ta' Sant'Elmo. Il-kales niżel minn qudiem il-Knisja ta' San Ġagbu għal-misraħ ta' qudiem il-Forti Sant'Elmo. It-triq kienet maħnuqa bin-nies iħamp u jgħajtu jiġru min-naħa l-oħra qishom imġienen, imma l-akbar rassa kienet wara l-palazz fejn kien hemm ħlejjaq ta' nies mitlufin f'dadea kera jollu jdejhom u jferfruhom lejn it-twieqi tal-palazz donnom jistennew is-sultan ifetx f'waħda minnhom. Sinjura Bettina, X'inqala? Sinjura Bettina, X'inqala din l-għaġla kollha? Ħajli, Sinjura Bettina. u għajnt? Ħajli kull ma taf. Tkellem. Il-kommendatur Bosredon ġie meħlus mill-ħabs. Kif jista' jkun? Inti ċert? Inti ċert minn dan li qattajt? ċert daqs ma nafx min, Sinjura. Min fommok lalla. U dan, ngħid kif ħalsuh hekk malajr? Ma nafx, Sinjura, ma nafx x'naqbad ngħidlek. Din qed tħassibni bl-ikraħ. Fil-li ġie mexħut il-ħabs u fil-li ġie meħlus, mela x'inqala? X'ġalhom jaħilsuh hekk malajr? Taf xi ħaġa, iva tkellem. Ma nafx, Sinjura, ma nafx li nista' ngħidlek hu illi meta kont il-palazz rajt lill-Prinċep de Rohan ifesfes xi ħaġa f'idnejn il-Grammastru. U minn hemm ixterdet l-aħbar illi l-kommendatur Bosredon kellu jiġi meħlus mill-ħabs bla telf ta' żmien. Jiena minnu fih ġejt naraf lilek b'dak illi smajt. Għamilt sew, Iva, inti għamilt sew illi ġejt tajtli. Kuċċier! Rajdi, Sinjura. Herman Kales. Narwal Kales? Herman Kales, minnu fih, għandi ħtiġa kbira, mur Sant'Elmo, ħaffef għax m'għandix żmien nitlef. Kollha sew, Sinjura, kollha sew, dal-waqt ikun miegħek. Sinjura, minix tal-fema illi titċaqlaq minn hawn ġew int tafx. X'inhu? U għaliex? It-toroq, Sinjura, it-toroq jinsabu maħnuqa bin-nies. B'daqshekk, li l-nies ma jbeżżawnix. Irrid inkun jien stess nilqgħu ħireġ minn bib il-ħabs.
Fejn baqa dak il-kuċċier? Sinjura, dal-waqt mi għakaran iġej. Sinjura, isma minni u la taħroġ. Ma toroq, emnis ta' kull qata jiġġerrew. U kull nis ta' qattani. Dawk ma jagħmlux bija lili. U laqgħet tajlijek aktar qed nitħeġġeġ biex immur nixbdu jemma li joħroġ mill-bib ta' Sant'Elmo. Għamel int, sinjura, jiena wissejtek. Għamel int. Kuċċier, fiex aħna? Lesti, sinjura, tista' tirkeb? Konna sew. Ek, ejja mela. Suq, kuċċier. U ġerri kemm tiflaħ. Warana sajrin, sinjura. Ejja, hej, ċaqla int. Il-kuċċier beda jsuq bil-mod, għax beza illi f'dik ir-rassa xi ħadd imur taħt ir-roti. U kif kien sejjer bil-kemm jitħarrek, is-Sinjura Bettina ħarġet rasa mit-twejqa tal-kaless biex tħares iju koll lejn it-twieqi tal-palazz. Iżda anqas illi kien bil-mamul, malli xirfet, ħabtet rasa ma' ras wieħed żagħżugħ illi dak il-waqt inserta ma' ġenb il-kaless. Kuċċier, Għajdi, sinjura. ma tistax taġġel ftit ieħor. Ma nistax, sinjura, b'dawn in-nies kollha madwarna. U ta' tixkas tan-nies. Isajja, suq, mexxi. Ma tarax, sinjura, mela trid li xi ħadd imur li taħt ir-roti, imbagħad, aj ma żoqqi xaram nsibu ruħna fih man-nies tal-ħaq. Araftit kemm inġabru nies taħt it-twieqi tal-palazz. Tajt xi jridu. Ħannara. Sinjura, daħħal rasek il-ġewwa minn dik it-twejqa li ma jmurx xi ħadd iwaddab xi ħaġa. Idħol il-ġewwa, daħħal rasek il-ġewwa. U xi tridhom iwadbu. Aj ma rasi. Tlek, sinjura, weġġajt, Dak iż-żagħżugħ dawar wiċċu malajr biex jara min laqtu u minnu fih is-Sinjura Bettina sabet ruħa wiċċ ma' George Barbara. Għajnejha dberqu, demma, kesaħ u qalba ferfred bil-qilla. George ukoll der mibluħu mifxul għal ħin wieħed instaram. Imma imbagħad malajr reġa' ġief tiegħu u bit-bissima fuq xufteħ neħħalata minn rasu u ntlewa bit-bissima l-aktar ħelwa bħal bniedem illi bla ħsieb jiltaqa' ma' ħabib għażiż. Imma s-Sinjura Bettina tagħtu ħarsa kera daħlet rasa bil-ħatfa u tektket lill-kuċċier biex isuq bil-għaġla. Għajdi, sinjura, weġġajt, kollox sew. La, xejn ma ġara. Għalfejn waqaft? Is-sokta fi triqtek u ġerri kemm tiflaħ. Dik ix-xifajk ta' Sinjura ftakret kif ta' żmien qabel George Barbara kien inqeda bil-feluka Griega biex iwassal aħbarijiet lil Nelson. Nelson dak l-għadu qalil tal-Franċiżi u ma nsitx kemm dak iż-żinżil kien baqa' biret u ma tax każ wiżden tagħha meta kienet fuq dik il-feluka Griega. Imbagħad ġabet quddiem għajnejha wkoll kif ċensu Barbara bil-maniġġi tiegħu kien indaħal bejna u bejn Napoleon u baqa' sakemm beda minn Pariġi. Dawk ta' Barbara kienu s-saħta tagħha u kif kienet taħseb fihom fawra dem telat għal rasa u xtaqet tisbranhom. Imbagħad ħsieb ħażin għadda minn ras is-Sinjura. Dak George Barbara aktarx kien qiegħed jitkixxef u jiġbor tarif biex iwassal lill-Ammiral Nelson. Jiena rajt sew. Dak George Barbara li ħbatt rasi miegħu. Wieħed mill-aħwa Barbara. Ja abda misħutin nixtieqni nisbranhom mid-dinja u namlilkom jien ibda minn ċensu dak trid tasal tiegħu għall-ħsara li għamilli u kif waqali wiċċi fl-art quddiem Napoleon. Kollha kemm huma ta' Barbara għamluli ħsara kemm jifilħu. Dan George tbissim li wkoll. Tarax
U x'ħaseb illi se nitbissem lura? Ħaseb illi nsejt x'għamel fuq il-feluka Griega kif bla ma ħadd ma nteba' sibna ruħna wiċċ imwiċċ ma' xi fizzjali Ingliżi? Stenna ftit. L-Ingliżi. Dak x'inhu jagħmel hawn isfel? Żgur mhux biex jagħti daqqatajt. Dak jinsab hawn biex jitkixxef u jiġbor tarif kemm jiflaħ biex jaddih lill-Ammiral Nelson. Raġel ħażin, se jagħmel għajb lil ħuħ ċelsu, tarax, imma jien nagħmellek din id-darba għax nallik. U għan għadek jien, Sir George Barbara, għax fl-inkwiet li sendaħlek, lanqas jekk jiġi l-Ammiral Nelson nifsu ma jkun jista' jaħilsek. Malli Sinjura Bettina altaqat mal-kommendatur Bozredon u ferħitlu illi ħeles mill-ħabs. Semmietlu is-suspett li kella fuq George Barbara. Il-kommendatur der imħasseb mhux ftit u mela rasu bl-ikraħ għax kien jaf li Nelson kien qiegħed jaħrat il-Mediterran ifittex b'sebgħinejn l-armata Franċiża biex ħarbata. L-Ammiral Bruy kien ħareġ l-armata Franċiża bil-moħbi minn Toulon u baqa l-kbir żgiċċa mill-flotta Ingliża li kienet lesta għalih. Jekk Nelson ikun jaf illi l-armata Franċiża waslet f'Malta u jiġi jaqbes fuqna bil-qawwa tiegħu kollha. Qal Bozredon bleħen ta' bniedem mħasseb u beżan. Namel imħatra illi jekk fil-port hemm feluka Griega. George Barbara jmur fuq bl-aħbarijiet għal Nelson. Qalet is-Sinjura Bettina u wara li damet sikta għal ftit tal-ħin żidet tgħid. Jiena għandi xofa ta' dak id-daqsxejn ta' bastiment Grieg. Dina jeħtieġ illi narawha. Jeħtieġ illi narawha. Qabes il-kommendatur. Jekk ma neħelsux minn dik li marqa feluka Griega, bras najdur, kif ngħidlek jien, bras najdur. Sakskat is-Sinjura. Ħalli fidejja. Qabel jidlam, inkun naf xtir għandu George Barbara. Jekk u jew ċorma tal-feluka beħsiebhom jilabuna, brasom idur. Il-kommendatur bleħen tal-illa u qabel ma daħal il-palazz biex jidher qudiemhom pex kif kellu l-ordni. Sejjaħ lil wieħed minn mixtrija illi kien jitlajja ma' ġenb il-bieb. Dak il-kebx resaq lejn il-kommendatur u bid-bissima tilab fuq xufteħ. Allu, nifraħlek, Sur Kommendatur, nifraħlek, in-wasla ta' Napoleon hi biżejjed biex tiftaħ il-bibin tal-ħabsa. Idħol għax għandi biċċa xogħol għalik. Il-kommendatur daħħal lil dak ix-xellugi fl-ewwel kamra ta' wara l-bieb tal-palazz u ordnalu biex jitkixxef dwar George Barbara u jara jekk fil-port kienx hemm xi feluka Griega. Imsa, ejja, idħol hawn ġew wara dal-bieb, ejja ħalli nkellmek. Ħalli, x'tinħtieġ minni, Sur Kommendatur? Invidek titkixxifli bir-reqqa kollha kull fejn imur George Barbara u ma' min jitkellem. Ħalli fidejja. Ma rridek għall-ebda raġuni titilqu minn taħt għajnejk. Smajtni? Sa dan il-waqt ara jekk fil-port hemmx xi feluka Griega. Feluka Griega. U jekk dan George jagħmilx xi kuntatti ma' xi ħadd abbord. Fimtni tajjeb? Iva, fimtek, Sur Kommendatur. Inħalli fidejk mela. Għadġi darban għastek jien? Għadġi darban għastek? Le, kollu minnu li jinti għatman qasni, ma din id-darba rridek taqat b7
għajnejn, fimtni? B7 għajnejn. Iva, fimtek. Ma laħqux għaddewn satejn meta dak l-ispjun ta' Bosredon ma rifittxu fil-palazz ta' Sinjura Bettina. Xift xi ħaġa, Xift xi ħaġa. Staqsa l-kommendatur. George Barbara, il-ħin kollu jissajja u jistaqsi dwar l-armata Franċiża, donnu jixtieq kun jaf kemm il qawwa tagħha jekk biħsibiex tidħol fil-port ta' Malta. Kemm sejra id-drum għaw. Barra hekk u ġejju sejjer fuq feluka Griega marbuta taħt il-ġgrant. Bosredon u Bettina ħarsu lejn xulxin bil-ħatfa. Dik l-aħbar ħawdithom u beżżathom mhux ftit. Dik il-feluka, kif ngħidilkom jien, dik il-feluka sejra tkun it-telfa tagħna. Qalet is-Sinjura. X'nistgħu nagħmlu? X'jista' jsir? Jekk tinħaq is-salpa u toħroġ mill-port, nistennew għawġ kbir. Żied il-kommendatur. Qed taraw kif għattilkom jien, dak widna tal-Ingliżi dak, jarrafhom kull ma jsir hawn Malta, xiber b'xiber. Meta rajtu jitlajja, dakinhar li nżilt għalik f'Sant'Elmu qalb il-folla, ħajni orkitni minnu. Weċċ ta' qaddis għandu kieku, jaf jilħabba sew il-parti tiegħu u jitliaq. Jaħtieġ li nieħdu ħsieb Barbara. Qalet is-Sinjura fil-waqt li bdiet iddur mas-sala fejn kienu. Jekk intajru minn nofs lilu biss, mhux biżejjed għax jilħaq ieħor floku. Jaħtieġ illi nsiru nafu min huma l-imxirka ta' madwaru. Il-Griegi ma jridx wisq biex wieħed jintabaħ b'dan. Dawk huma l-imsieħba tiegħu. Mela nieħdu ħsieb ukoll il-ħbieb tiegħu iċ-ċarma tal-feluka laqgħet tajt hekk. Żied il-kommendatur fil-waqt li bidu ta' daqqa fuq mejda. Il-mixtri ta' Bosredon baqa' sieket għal ftit tal-ħin kemmex moħħu u ġibet xufteħ. Donnu kien qiegħed jaħseb kif iwettaq ix-xewqa li wrew iż-żewġ pampaluni tal-Partit Franċiż. Imbagħad għajnejh bdew jibru bil-ħażen ta' moħħu u fil-waqt illi xammar xufteħ b'daħqa illi tfisser ħafna qal. Ħallu ħidejja. Kif? Xatt? Għattilkom, ħallu ħidejja. U kif għandi pjan frasi? Dik il-feluka ma toħroġ qatt mill-port ta' Malta u ċorma tagħha jieħdu ġbesbiża illi ma jinsawiex f'amarhom kollu. Ma l-aħħar kelma ħareġ mis-sala u telaq donnu biċċier sejjer għal qatla. Bħal-leħħa ta' berqa ġriet ix-xnieq li l-baħrin tal-feluka Griega marbuta mal-moll ta' taħt il-ġigant kienu edewa tal-Maltin. Dawk il-baħrin Griegi huma spjoni l-aħwa! Spjoni! Bdew ixandru mat-toroq ix-xewwiexa ta' Bosredon. Dawk ġewwaw biex jilabuna! Mela x'għamlu? Ġewwaw biex jilabuna daw! Żiedu oħrajn biex isaħnu l-kotra. Ma tagħna tgħaddi! Għax nitħallsu bidejna stess! Issa nħallukom tilabuna! Għax wiskom jibqa' għala ġejjin għalilkom! Ja qabda Griegi spjoni! Spjoni! Allum se nieqaf hawn. Sa ma nerġgħu niltaqgħu. Islim. Għadkom kemm smajtu sil toħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.